Jiena jekk tgħid li pajjiż ma mhux m'għandix, kif Alessander it-Tuniżija mdu tiegħu anke morna t-Turkija darba konna morna ġo post fit-Turkija Konja u post musulman ħafna ta' twerwir taf kif illi ma tista' tagħmel xejn. Mista' sal-perla dak, eh? Ma nafx. Gawdmu mal-perla taf kif. Imma darba konna t-Tuniżija, it-Turkija. U morna attrazzjoni f'post partikolari, illi tant allatni, imma allatni letteralment, morna ġuar. Ejja, ma ktajd li. Kappadoċċa mekk. Ma mhux ma mhux kappadoċċa kollha f'dal. Taf li ma nafx li x'insibu meta mort jien. Mela ħaduna ġuar. Ħansibulk. U dalar in-nies kollha li jmorru fih. Għallu troffa xarim waħla. Inti titmur. Najdek, ħanajlek kif titħossa. Maġa, minni bati bil-brija miskin. Tajjeb, jow miskina. Ikollom dik ċerturija, isa ta' zejt, ta' xar. Imma mela times 20. Imma f'FM. Uħokku ma' wicċek. F'FM xed tara, FM xed tara. Għan orijilkom. Għalt ġo toqba biex niftemu. U di toqba kolla troffi ta' xar ħirġi minna. U b'dik ir-reħaliet jgħid Sander dik ir-reħa ta' xar maħmuġ, ġifri hemm xar, hemm xar ilu hemmhekk 60 sena, 70 sena. U ġifieri u daw tipo daw it-skomtar ma' walbi. Għax dak konna tlajna student exchange. U daw minn għalihom ħaj ħduna tipo l-katedral, il-kon katedral ta' San Juan, tifhem? Ara naqra tellaħħa san x'imkien ħajja. Għan tellaħħa. Ġifieri di immaġina ġo dalar u nies u jmissuhom il-konna magħha u bdew jaqtaw biċċiet mixxar. Għallum l-istana, jena tħat. Ma temmen peress li jena bażla m'għandix xar li stajt inħalli, ma kellix inħalli jien. Issa jekk tidnajdulkom oħra iktar diskustanti, l-Amerika hekk tfittxha di perla tajjeb. L-Amerika hemm ħajt illi dak kulħadd iħalli chewing gum imma inti titmuru tilaqgħu. Ja! Ma damx affari, sorry, ta'. The chewing gum wall. Chewing gum was. Nabżin. Bis-serja ta' kollha sa. Le imma edħol u ċċekkja ħa sarah imma qed emmnuni kif rajta. Ġifieri inti taqba' chewing gum, toħroġha u twaħħala u bad taqba' ti-chewing gum slibsejn u jtuha laqgħa. Jew jaqla waħda u jiċċujawha bis-serja ta' kollha tnajn. Issa jiena ma nagħx nitqażżeż minn affarijiet imma dej disgustanti, so aħjar ix-xar imis miegħek li mhix ħasabiħ ħasa huwa. Isma' tnejn mhux żbieħ.